Laqa bejn l-annimali domestiċi fi ġnien Hastings il-Belt Valletta l-aktar li attendew għalija kienu il-klieb warahom il-qtates imbagħad la safar u magħhom is-sidien li l-kull tkellmu dwar l-imħabba kbira lejn dawn il-kreaturi li għalihom huma parti mill-familja. Kollox għalija raqdu naqa' miegħi għax nimmissjah ħafna. Nimmissjah anke meta nieħdu il-grooming. Dan immisjaħ. Jiġi parti mill-familja u daqs it-tfal fis-sens inħobbu. Daqs li kieku għandi tifla. Noħroġa miegħi kullum kien. Tfal m'għandniex għalina jisa t-tifla tagħna li ma nqogħdux mingħajrha. Mingħajru ma mmur imkien kullum kien niġri bih. Kont irraqdu fis-sadda m'għadniex għaliex darba kellek kuxin irfistu ħsibt li irfist lilu allura bżajt qedtlu daqshekk. Imma l-gaġġa miftuħa d-dar. L-annimali jiżda fihom ħafna xogħol. Il-kelb tagħna rridu noħorġu darbtejn kuljum biex ikun jista' jagħmel toilet barra. Apparti minn hekk irid ħafna attenzjoni u apparti minn hekk groomer ukoll biex inżommu il-bil tiegħu kif suppost. Mejja dedikazzjoni u bħal meta jkollok it-tfal tieħu ħsiebhom, jiġifieri iżjed għax dawn ma jafux jgħidu jitkellmu, ma jafux jgħidulek miġuħ jew għandi l-ġuħ, le, commitment li ħadna. Nilab maħadna ħafna. Is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġeja Said qalet li l-annimali domestiċi mhux biss iżommu kumpanija iżda jgħinu wkoll fil-benesseri emozzjonali tan-nies u għalhekk qalet li hemm bżonn jingħataw l-aħjar kura possibbli. Saħqet li s-sidien għandhom responsabilità kbira li jassiguraw li l-annimali tagħhom ikunu protetti b'saħħithom u trattati b'dinjità.